Il-miżuri tal-budget tfissru wkoll li l-istudenti infushom fl-laqgħa informali fl-Emcast li matula l-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima u l-Ministru għall-Għawdex Clint Camilleri iddiskutew mal-istudenti żgħażagħ il-miżuri għas-sena d-dieħla ewlenin fosthom iż-żieda ta' 15% fl-istipendji li jfisser 6 miljun euro addizzjonali fil-bwiet taż-żgħażagħ. Il-Ministru Grima għal il-budget 2026 għas-settur edukattiv jirrifletti impenn qawwi u serju biex tkompli tissaħħaħ l-edukazzjoni f'pajjiżna u jkomplu jinħolqu opportunitajiet ġodda l kull student għall-edukaturi u għall-familji kollha. Qal il-Gvern huwa konxju li edukazzjoni b'saħħitha hija l-bażi għal soċjetà aktar ġusta u ekonomija aktar kompetittiva. Il-Ministru Camilleri għalli bħala Ministeru għal-Għawdex jingħataw diversi allowances u sussidji lill-istudenti Għawċin li jattendu edukazzjoni post-sekondarja jew terzjarja f'Malta, għalli biex jiġi faċilitat il-proċess ta' applikazzjoni u fl-istess waqt jissaħħaħ l-appoġġ finanzjarju se tingħata allowance ġdida ta' 280 euro fix-xahar li se jibbenefikaw minna l fuq minn 800 student. Għalli għal-maġġoranza tal-istudenti Għawċin din se tfisser żieda ta' madwar 70% fuq l-għajnuna li tingħata bħalissa. Żied li wara li fis-sajf bdew xogħlijiet ta' modernizzar fl-iskola primarja ta' Kerċem ħabbar li s-sena d-dieħla se jibdew xogħlijiet tal-immodernizzar tal-iskola primarja fiż-Żebbuġ b'investiment ta' 7 miljun euro. Il-Ministri Camilleri u Grima qalu li iktar għajnuna finanzjarja qed terġa' tingħata lil ġenituri ta' studenti li jkomplu jistudjaw wara l-edukazzjoni obbligatorja u se jibqgħu jirċievu 500 euro kull sena l-3 snin sa massimu ta' 1500 euro. Żidu jgħidu wkoll li wara s-suċċess kbir li kellha l-iskema tal-ġim b'xejn introdotta s-sena li għaddiet, il-Gvern se jerġa' jnidija għal żgħażagħ ta' bejn is-16 u l-21 sena dawk li twildu bejn l-2004 u l-2009.